Insellmilkom jiena Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għas-seba' parti minn din is-sensiela Kwarta mal-Kelma, sensiela li fiha qegħdin nimmeditaw fil-qosor fuq il-Vanġeli tal-qawmien tal-Mulej Ġesu minn bejn l-imwiet. Fl-aħħar żewġ partijiet irriflettejna fuq żewġ siltiet minn San Luqa, it-tielet u l-aħħar silta nixtieq nirrifletti fuqha magħkom illum. Hija s-silta fejn Ġesu jidher issa lil 11 miġburin flimkien fiċ-ċenaklu f'Ġerusalemm. Għal San Luqa kollox għandu jisseħħ Ġerusalemm għax hija l-belt li toqtol iva l-profeti, mija l-belt li fiha jidħol fil-glorja tiegħu il-Messija, u mbagħad l-aħħar vrus li jkellmuna fuq tluħ il-mulej fis-sema. Imma għas-soltu ejjew insejħu l-għajnuna talla. Missier, għatini l-għarfien tal-iskrittura mqazza, femni permezz tagħha il-ġmiel ta' mħabbtek li tmexxi mhux biss poplu wieħed imma l-bnedmin kollha lejk u lejn Kristu ibnek. Għamel li bħal Marija u l-qaddisin l-ispirtu tiegħek ibiddel l-għarfien f'talba kontinwa u nikbru fl-għarfien tal-kelma biex insiru dixxipli tal-għerf qaddis tiegħek. Amen. Tindunaw li nitolbu dejjem li narfu ftit aktar il-kelma talla mhux biex ngħidu kemm aħna bravi jew kemm nifhmu, imma biex niggustaw il-preżenza ta' Ġesu, u biex il-kelma tiegħu tqaddisna u tagħmilna kemm aktar qaddisin kif jixtiequ. Imma ejjew nisimgħu il-Vanġelu skont San Luqa. L-aħħar kapitlu 24 minn vers 36 sal-vers 53. Kif kienu għadhom jitkellmu, kienu għadhom kif waslu żewġ dixxipli ta' Emmaus. Ġesu nnifsu waqaf nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantasma. Iżdu qalilhom għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu. Missuni u ifhmuha li l-ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba qalilhom għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn, u ma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. U qalilhom hekk hemm miktub li l-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema l-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemm, intom xhud ta' dan. U jien araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom sa fdejn Betanja, rafa' jdejh u berikom. U ġara li huwa jberikom infiret minnhom u kien meħud fis-sama. Huma nxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u għadu l-ħin kollu fit-tempju ibirku lil Alla. Din hija l-kelma sabiħa li biha San Luqa jala il-Vanġelu stupend tiegħu.
Vanġelu ħireġ minn qalb mimlija mħabba lejn Kristu l-mulej. Ekku, għandna l-aħħar dera ta' Ġesu skont San Luqa fil-verżjoni tal-Vanġelu skont San Luqa. Aħna għedna fl-aħħar parti ż-żewġ disċipli ta' Emmaus irritornaw biex jaqsmu l-aħbar li kienu għarfuh fil-qsim tal-kelma u tal-ħobs u l-11 il-disċiplu jgħidulhom il-mulej qam tassew u der lil xmun. Interessanti illi din id-dera lil xmun l-ebda evanġelista jagħmlu riferenza għaliha, imma din id-dera personalizzata ħansejħula hekk lil xmun isu ħadd ma jikteb fuq, imma kienet verità. Fil-fatt il għaliex baqgħet ħajja fit-tradizzjoni bikrija tal-Knisja u jsemmija San Pawl kif ngħidu fl-aħħar parti ta' din is-sensiela fl-ewwel ittra lill-Korintin. Ekku, kif qed jifirħu flimkien għax qed jaqsmu l-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet, Ġesu jseddaq il-fidi tagħhom billi jidrilhom kollha flimkien. Xi ġmiel. Verità bħal dik li stajt titħaddet fuqha u tifraħ. Imma ovvjament x'intara hemm aktar lok li tiftaħ qalbek għall-fidi, għad-don ta' twemmin. Ġesu waqaf nofshom jgħid San Luqa u x'jagħti Ġesu? Is-sliem għalikom. Dak is-sliem veru. Il-paċi malla li Ġesu biss jista' jagħtijilna l-ebda pirmla, l-ebda meditazzjoni, l-ebda eżerċizzju fisiku jew mentali, il-veru sliem fir-realtà jagħtih l-irxoxt għax b'salibu kisser dak kollu li żamna bogħod minn Alla, speċjalment id-dnub tagħna. Is-sliem għalikom. Huma ntlew bil-bisa, ħasbu li taraw xi fantasma. U Ġesu għaliex tħawwattu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja. Jiena hu missuni, araw xi ġmiel, araw idejja u riġlejja. Jiena hu missuni. Isu bħal donnu Luqa jfakkarna li Ġesu jinsisti li huwa l-istess Ġesu li ġie mislub. U aħna nafu li Ġesu wasel illi jibqa' jżomm fil-ġisem glorjuż tiegħu għall-eternità is-sinjali tal-passjoni. Ġisem glorjuż. Imma biex qatt il-bniedem jinsa illi r-rebħa ta' Ġesu u r-rebħa tagħna f'Ġesu tħallset prezz kbir, Ġesu jażel illi jibqa' jżomm il-pjagi glorjużi tiegħu. Xi ġmiel iseddaq il-fidi, araw idejja u riġlejja. Jiena hu missuni u ifhmuha li l-ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Urihom idejh u riġlejh. Imma billi kienu f'delirju ta' ferħ bla nifs, kun Ġesu jikkonferma l-preżenza tiegħu, il-qawmin tiegħu billi jitlob l-ikel. U nafu li l-ewwel ikla tal-irxoxt kien il-ħut mixwi. Xi ġmiel. U kiela ħada u kiela qudiemu. Għal darba oħra t-tielet darba San Luqa f'dan it-tielet rakkont tal-qawmien ifakkar fl-importanza tal-kelma ta' Ġesu imma anki tal-kelma ta' Alla. Il-veru esperjenza tal-irxoxt forsi mhix tant li taraħ u li tmiss il-pjagi, imma l-vera preżenza tal-irxoxt San Luqa jfakkar hija l-ewwel u qabel kollox fil-kelma. Meta kont għadni magħkom għedtilkom dawn il-kelmiet jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi, fl-iskritturi mqazza. U mbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-iskrittura. Li kieku nitfgħu lilna nfusna għad-del tal-Vanġelu ta' San Ġwan, kważi nistgħu ngħidu anke jekk San Luqa ma jgħidix nefaħ
fuqhom. L-Ispiritu Santu fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Għaliex kollox kien imħejji, kollox kien imlaqqam u kollox kellu jsib sens, is-sens speċjalment il-passjoni u l-mewt, id-difna u l-qawmien ta' Ġesu fl-Iskritturi imqazza. Hekk kien miktub iżid Ġesu li l-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U li l-indiema għall-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu. L-ġnus kollha ibda minn Ġerusalem. Intom xut ta' dan. Daqs li kieku Ġesu qed jgħid issa li intom ftit ser tifhmu il-misteru tal-imħabba tal-missier li der fil-mewt u l-qawmien tiegħi li permezz tagħhom kull min jemmen jirċievi l-ħbiberija m'Alla l-indiema għall-maħfra tad-dnubiet biex jitwielet għal ħajja ġdida, intom imsejħin biex tkunu xhieda tiegħi. Imma mhux issa jgħid Ġesu. Stennew u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri, l-Ispiritu Santu. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Naraw xi ġmiel. Jesperjenzjaw lil Kristu li jiftħilhom moħħhom għall-għarfien tal-Iskritturi, diġà għandna d-don tal-Ispiritu Santu, imma fil-kuntest tal-Vanġelu ta' San Luqa u l-atti li tagħhom Luqa huwa l-awtur, Ġesu jitlob lid-dixxipli jistennew il-qawwa li tiġi minn fuq. Għax aħna nafu illi mingħajr l-Ispiritu Santu l-Apostli kienu jibqgħu ta' nofs kedda. Bħalna mingħajr l-Ispiritu Santu, ma malli inkebsu dak l-Ispiritu li rċevejna, ekku allura mbagħad qalbna timtela mhux biss bl-għarfien tal-Iskrittura imma bil-ħeġġa li nkunu xhieda tiegħu. Mbagħad San Luqa jagħlaq il-Vanġelu b'naqra fast forward jekk nibqgħu fil-kuntest ta' Luqa, ħadhom lejn Betanja, refa' jdejh, berikhom u huwa jberikhom infired minn magħhom u kien meħud fis-sema. Din hija ġrajja li mbagħad Luqa jespandija fl-ewwel kapitlu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Imma huma nxtaħtu mal-art. Jagħtuh qima u mimlijin ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalem u għadu l-ħin kollu fit-tempju ibierku lil Alla. Araw xi ġmiel. Ejjew nitolbu l-grazzja li dan Kristu l-xox jiftilna moħħna għall-għarfien tal-Iskrittura. Għal min ma jax tafu li l-Papa kitbilna ittra milux ta' biex niftħu qalbna l-Iskrittura, il għaliex min ma jafx l-Iskrittura ma jafx li Kristu kien kiteb San Ġirolmu u jfakkarna Papa Franġisku. Ekku, nitolbu l-Kristu l-xoxt jiftilna qalbna għall-għarfien tal-Iskritturi biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li diġà jammar fina li mhuwiex spiritu ta' biża' imma kif jgħid Pawlu lil Timotju huwa spiritu ta' qawwa ta' mħabba u ta' għerf, aħna nkunu xhieda tal-irxost b'ħajjitna. U propju b'din ix-xhieda fl-emil u fejn meħtieġ bil-kelma aħna bħall-Apostli inkunu qegħdin il-ħin kollu daqs li kieku fit-tempju fil-preżenza imbierku lil Alla l-imbierek. Insellmilkom.